475,701. Din kienet il-popolazzjoni tal-Gżejjer Maltin fl-2017 skont iċ-ċifri uffiċjali maħruġa mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika. Din hija żieda ta' aktar minn 15,400 persuna f'sena waħda biss. Fil-5 snin bejn l-2013 u l-2017 il-popolazzjoni f'Malta splodiet bi kważi 46,000. Min-naħa l-oħra iż-żieda fil-popolazzjoni fil-5 snin ta' qabel, jiġifieri bejn l-2008 u l-2012, kienet waħda iktar gradwali għal total ta' 11,500. Jiġifieri iż-żieda fl-2017 waħedha kienet aktar minn 5 snin sħaħ qabel l-2013. Iċ-ċifri juru l-aktar età li rad żieda fil-popolazzjoni kienet tal-persuni bejn 30 u 39 sena f'Malta, fil-waqt li f'Għawdex l-ikbar żieda kienet f'post persuni bejn il-50 u 59 sena. Min-naħa l-oħra l-ikbar tnaqqis fil-popolazzjoni kien fost it-tfal u żgħażagħ bejn l-10 u 19 sena, kemm f'Malta kif ukoll f'Għawdex. Dan jindika li ż-żieda fil-popolazzjoni mhux dovuta għal ċirkostanzi naturali, jiġifieri bżidiet fit-twelid ta' trabi, iżda żieda bl-importazzjoni ta' persuni barra minn Malta. Aktar ta' tħassib u l-popolazzjoni qed tkompli tixjieħ bis-sitwazzjoni tispikka aktar fil-każ ta' Għawdex.